B'membri tal-grupp parlamentari irrabjati għal mod kif il-Partit Demokratiku spiċċa parti mill-Partit Nazzjonalista u saru jafu mill-medja, uffiċjali ta' dak li kien il-Partit Demokratiku qed jibqgħu joħorġu dettalji tal-ftehim li sar bejn Simon Busuttil u Marlin Farrugia. Il-ħadd il-kelliem għall-kap tal-Oppożizzjoni qal ma' Times of Malta illi sa issa ma kien imħabbar xejn dwar l-għaqda mal-Partit Demokratiku. Iżda il-membri ta' dak li kien il-Partit Demokratiku qed ikomplu jiżvelaw dettalji li lanqas il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista ma jaf bihom. Il-kumment ta' Simon Busuttil ma' Times of Malta tal-ħadd kien maħsub biex jikkalma ftit ir-rabja fil-Partit Nazzjonalista wara l-istrutturi kienu għal kollox injorati u ħadd ma kien ikkonsultat. Rabja li dwarha rrappurtaw il-gazzetti ewlenin tal-ħadd. Pero dan il-kumment jidher li ma tantx għamel differenza għal membri ta' dak illi kien il-Partit Demokratiku illi llum għandhom lil Marlin Farrugia fit-tmexxija konġunta tal-Partit Nazzjonalista. Kiteb fi Times of Malta ta' tnejn Anthony Buttigieg u żvela għall-ewwel darba li se jkun hemm manifest elettorali komuni bejn iż-żewġ partiti. Filwaqt il-kandidati se jkunu taħt l-istess lista dik blu tal-Partit Nazzjonalista, Anthony Buttigieg kiteb li jekk tintrebaħ l-elezzjoni mill-Partit Nazzjonalista, it-tmexxija tal-pajjiż xorta se tieħu l-forma ta' koalizzjoni. Skontu fil-gvern ikonna żewġ partiti u mhux partit wieħed. Sansitra indika li kien hemm diskussjonijiet biex minflok il-Partit Nazzjonalista kif nafuh illum ikun hemm partit għal kollox ġdid. Però kiteb ukoll li ma kienx hemm ċans għal dan u għalhekk ittieħdet l-ewwel għażla li tal-Partit Demokratiku imorru fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista. Ikkonferma wkoll kif il-kandidati tal-Partit Demokratiku se jkunu fuq il-lista tal-Partit Nazzjonalista mingħajr ma joqogħdu għall-iskrutinju illi għadu l-kandidati tal-PN. Aħna se nażlu il-kandidati tagħna li ma distretti jikkontestaw għal Buttigieg. Fl-aħħar mill-aħħar Buttigieg qal li dan kollu bejn il-Partit Nazzjonalista u dak li kien il-Partit Demokratiku huwa esperiment. Esperiment li n-nies qed jintalbu jivvotaw għalih.